Għall-ewwel darba f'pajjiżna 600 sajjiet rikreazzjonali se jkunu jistgħu jaqbdu sa massimu ta' 10 kilogrammi ta' lampuki kull wieħed kuljum. Dan seħħ wara konsultazzjoni diretta mal-Kummissjoni Ġenerali tas-Sajd fil-Mediterran tal-Unjoni Ewropea dwar regoli ġodda brabta mal-qbit tal-lampuki. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ingħataw id-dettalji f'dan ir-rigward, kif l-istaġun tal-lampuki se jkun qed jerġa' jiftaħ nhar Santa Marija fil-15 ta' Awwissu kif inhi t-tradizzjoni. Id-direttur għas-Sajd Gilbert Balzan spjega li l-ewwel pożizzjoni tal-Unjoni Ewropea sa Ġunju tas-sena l-oħra kienet li sajjied dilettanti jista' jaqbad biss lampuka waħda kuljum. Dan il-limitu issa telaq għal 10 kilogrammi wara negozjati imbuttati primarjament minn Malta u l-Italja. Sa dan it-tant il-lampuki li jinqabdu minn sajjida simili jridu jkunu itwal minn 35 cm. Bil-qabdiet inċidentali permessi jridu jkunu sa 5% tal-qabda totali. Is-600 sajjid jistgħu jistadu bir-rixe u bil-qasba sa 8 mili l barra mill-kosta, waqt li sajjida kummerċjali jistgħu jistadu anka lil-in. Ma' One News Balzan spjega li fir-rigward ta' sajd rikreazzjonali għall-lampuki, l-applikazzjonijiet huma miftuħin u għandhom sal-5 ta' Awwissu. Dan jista' jsir permezz ta' mobile app jew online. Dawk il-kummerċjali għandhom ir-rimmijiet tagħhom ukoll jiddikjaraw il-qabdiet tagħhom. Għandhom is-sistemi kollha tagħhom, issa wkoll f'din li daħħalna llum is-sajjieda rikreazzjonali ħajkollhom għandhom ġiġa il-malaqdiet għandhom l-FADs il-kannizzati tagħhom. Kif ukoll jistgħu jmorru jistadu through open waters kif kienu qabel, imma biss kull ma għandhom japplikaw għal awtorizzazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-Sajd Elisha Buġija Sajd stqarret li s-sajd tal-lampuki għandu storja twila f'pajjiżna u trid tibqa' tiġi assigurata s-sostenibilità f'dan is-settur. Kollok żewġ sajda dilettanti dawn ikun jistgħu jaqbdu 20 kilo jew inkella sa massimu ta' 5 ħutiet kull sajjied. Dan il-qbit huwa leverage illi id-dejta tagħna turi li kien jaqbad kull sajjied u għal daqstan nistgħu ngħidu illi qegħdin nagħtu serħan il-moħħ li s-sajjieda dilettanti jistgħu jkomplu jistadu dan l-istaġun fil-jiem li ġejjin kif kienu jistaduh fis-snin ta' qabel.